Il-ħadd filgħodu l-Partit Nazzjonalista approva l-programm elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. F'din is-sessjoni li nfetħet mill-President tal-Kunsill Ġenerali, Kristi De Bono, spikkaw id-diskors li għamlu l-10 kandidati li l-Partit Nazzjonalista jippreżenta għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fil-25 ta' Mejju. L-ewwel kandidat kien Peter Aġus li saħaq li l-membri parlamentari Ewropej li se jintażlu irridu jagħmlu ġieħ lil pajjiżna. Fil-25 ta' Mejju ser nażlu MEPs li jkunu jirrappreżentaw il-kawża ta' Malta ħbieb. Fil-25 ta' Mejju mhux ser nażlu MEPs li jedin hemmhekk biex jagħtu xwat tal-gvern bħalissa biex jagħtu xawwat il-Partit Laburista. Rosalind Borch Knight xandret messaġġ ta' tama u kuraġġ lil partitarji nazzjonalisti. Il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn li l-kull wieħed u waħda minnkom. U hekk tallimt u jiena flimkien magħkom irrid nagħmel din il-mixja. Fadlinna ftit ġimgħat biss, ejjew nagħmlu kuraġġ. We can do this. Nistgħu flimkien ikonna riżultati pożittivi. Dione Borch sostna li fil-25 ta' Mejju il-pajjiż irid jieħu deċiżjoni fundamentali dwar fuq xiex irid jibni s-soċjetà li jrid jgħix fiha. Il-pajjiż ukoll irid jieħu deċiżjonijiet straordinarji dwar liema soċjetà irid jibni fuqha, jekk hux is-soċjetà materjalistika bbażata biss fuq il-flus, bbażata jiena ngħid fuq gvern illi l-korruzzjoni għalih hija kważi wieħed mill-pilastri ewlenin, inkella jrid is-soċjetà li aħna nemmnu fiha, soċjetà demokratika bbażata fuq id-demokrazija, il-libertà u x-xogħol. Michael Briguljon sista li naqat mal-Partit Nazzjonalista għax-xeba minn dan il-Gvern Soċjalista. Forsi inti xbajt tara lil min jom fil-liri fil-waqt li inti laqqas tista' tlaħħa. Ħbib tiegħi, forsi xbajtu taraw saltna ta' konkos li qed teqret lill-ambjent u lill-wirt tagħna. Jien xbajt ukoll ħbib tiegħi u għalhekk hija hawnhekk. David Kazel huwa wkoll il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew sostna li għall-Partit Nazzjonalista il-libertà tiġi l-ewwel u qabel kollox u għalhekk hemm bżonn ta' Maltin fl-Ewropa li jkunu t-tarka tal-poplu Malti u Awċi. Irridu Maltin li ma jipproteġux lil korrotti, irridu Maltin li ma jużawx il-pulizija biex jipproteġu lil kriminali, irridu Maltin biex jaħdmu sabiex il-ġudikatura tkun libera mill-intħil politiku, irridu Maltin li jiddefendu lil ġurnalisti ħilsa u dan kollu li qed ngħid ma jirrappreżenta b'xejn lil Joseph Muscat. Michael Merċija qal li l-partitarji għandhom irabbu l-kuraġġ u jwasslu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Nagħmlilkom kuraġġ biex toħorġu minn djarkom ukoll. Kuljum fil-pjazzes tal-pajjiżi tagħna, fil-lokalitajiet tagħna, fin-negozji tagħna, ejjew kuljum nitkellmu, kunu intom il-mikrofonu tagħna biex tgħinuna inwasslu dan il-messaġġ. Il-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola saħqet li l-Partit Nazzjonalista u uniku u jintaraf mill-prinċipji tiegħu bħala l-Partit tal-Unjoni Ewropea. Konna aħna li ħdimna ħafna biex issieħibna fl-Unjoni Ewropea. Ħaddieħor jipprova kemm jipprova jbiddel l-istorja ma jista' qatt jgħid l-istess diskors u jibqa' biss il-partit tal-għajn għal għajn u sinna l-sinna. Jiena dħalt fil-politika propju għaliex ma rridx il-politika f'pajjiżi li tkun għajn għal għajn u sinna l-sinna. Frank Psajla saħaq li hemm numru kbir ta' partitarji laburisti li b'arroganza spiċċaw imwarba wara li jagħmlu 25 sena jistennew biex il-partit tagħhom jitla' fil-gvern. Ħbib tiegħi laburisti, fis-26 ta' Mejju il-Labor fil-gvern se jibqa', imma jekk ittuħd beżbiża ma jibqax għaddej b'din ir-rankatura ta' arroganza li għaddej minn fuqna. David Stellini li huwa wkoll membru parlamentari qal li taħt dan il-Gvern Soċjalista il-prinċipji tal-Unjoni Ewropea ma joddux għal ħaddiema Maltin. Isma' il-prinċipju tal-Unjoni Ewropea equal pay for equal work, l-istess paga, l-istess kondizzjonijiet għall-istess xogħol ma joħodx għalija. Jien Malti, jien Awċi, taħt gvern soċjalista, dal-prinċipju ma joħodx għalija.
U minnaħa tiegħu il-membru parlamentari Ewropew Francis Zamid-Dimek qal li saħansitra d-dekan tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta iddeskriva s-sitwazzjoni ta' pajjiżna bħala flar kriżi kostituzzjonali sa minn mindu pajjiżna ħal indipendenza. Dan fil-waqt li ddeskriva x'għandu għal qalbu l-Partit Soċjalista. Għalinna Joseph Muscat fuq is-super favoriti mhumx il-kunsilli lokali li ħbib tiegħi. Laqas Unjoni Ewropea għalih mis-super favorita. Is-super favorita għal Joseph Muscat hija ir-reba il-kult tal-poter. X'Malta f'qalbna, Malta f'butina għalihom.